Il-Kamra tal-Periti tat reazzjoni dettaljata tagħha għal master plan li qed ikun proposta l Paċeville. Qalet li tal-opinjoni li fil-waqt li dan il-qafas ta' żvilupp għandu numru ta' aspetti pożittivi li jistgħu waslu għal suċċess fir-riġenerazzjoni ta' Paċeville jinkludu wkoll numru ta' aspetti li jridu jiġu evalwati mill-ġdid. Fis-qarrija l-Kamra qalet li tfassil ta' viżjoni għal Paċeville fiha nfisha hija inizjattiva pożittiva. Indipendentament mill-kontenut jew il-metodoloġija adottata, huwa tajjeb li qed jiġi propost qafas ta' żvilupp li jistabbilixxi strateġija tkabbir u riġenerazzjoni ta' din iż-żona, qalet il-Kamra tal-Periti. Sansitra żiedet li inizjattivi bħal dawn għandhom isiru b'mod iktar frekwenti u għandhom iservu ta' xprun biex dan il-mekkaniżmu jkun applikat f'lokalitajiet oħrajn. Dwar Paċeville intqal li l-importanza li qed tingħata l titjib fl-ispazji pubbliċi hija assolutament korretta. L-estensjoni ta' żoni pedonali u ta' materjali komuni fi diversi żoni huwa wkoll pass fi direzzjoni tajba, anke jekk hemm bżonn li jsir studju iktar fil-fond dwar l-impatt fuq attivitajiet eżistenti. Il-proviżjoni ta' spazji pubbliċi miftuħa u landscapes huwa ta' min ifaħru u l-kunċett li jiġi preservat u valorizzat il-wirt kulturali fiż-żona huwa tassew għan tajjeb. Fost id-difetti li semmi l-Kamra tal-Periti hemm dik li l-awturi assumu li l-skyline propost huwa dak li huwa mixtieq. Il-Kamra tal-Periti talbet ukoll riċerka soċjoloġika u tkellmet dwar l-aspett ta' espropriazzjoni. Dan u aktar isottometitu f'kummenti formali tagħha lill-awtorità tal-ippjanar bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni pubblika li qed issir.